Fuq ix-xandir nazzjonali kompla joħroġ it-taħwit fil-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista u għalih il-Partit ta' Bernard Gregg qed jibqa' jisħaq li l-costings ħerġin. Sigħat qabel fetħet il-votazzjoni bikrija, fuq ix-xandir nazzjonali d-deputat nazzjonalista Graziella Gallia li ħadet post David Take ammettit li l-Partit Nazzjonalista dubla costings tal-wedit li qed jagħmel. Jiena hawnhekk xi tliet ġimgħat ilu kelli l-Michael Piccinino li huwa s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, dan qalli li sal-aħħar tal-kampanja se nkun qegħdin naraw jew nisimgħu il-costings kollha f'dan il-programm elettorali. Sissa ma smajt xejn, ġifieri għajra xi wħud mill-proposti. Min-naħa tagħna aħna ppubblikajna l-programm elettorali. Kemm ħajswa l-programm elettorali? Il-costings ħejġu pubblikati fil-jiem illi ġejjin. Fuq ix-xandir kontinwament saru rimarki li n-nies se jibdew jivvotaw u għal kontrarju tal-Partit Laburista, il-Partit Nazzjonalista għadu bla costings. Imma min ser imur jivvota għada, ħajkun jaf kemm jiswa dal-programm elettorali. Il-costings qegħdin lesti minħat tal-Partit Nazzjonalista kollha kemm huma lesti. Ma da fil-għodu, għadak min jibdal. Tul il-programm il-kandidati Laburisti Jonathan Attartu u Rebecca Buttigieg spjegaw il-proposti tal-Partit Laburista, iżda meta mistoqsija dwar il-proposta tal-Partit Nazzjonalista li tinvolvi li Malta tiddejjen ma' €9 biljun, ħareġ biċċar li Graziella Gallia ma kellix idea lanqas fuq din il-wiegħda. Di tal-biljun euro, kif tkun qed titwettaq x'investiment dirett u indirett se tkun qed tħalli f'pajjiżna qalli wieħed jifhem il-proposta nnifisha. Fil-fatt hemm 10 setturi differenti, pereżempju sam il-metaverse, 3D, l-sports, video games, hemm ukoll pereżempju tisja tal-sports, tisjieħ tas-settur tal-enerġija. L-iskop tagħna huwa fil-fatt li anke ninvestu fl-ospitabilità ġewwa pajjiżna. Imma x'investiment dirett u indirett, jiġri dan kollu kemm ħajkun qed joħloq jobs pereżempju għal żgħażagħ li qed jinteressaw irwieħhom li jibdew jitħarġu pereżempju f'dawn is-setturi. Nistgħu nikkwantifikaw il-proposta nnifisha? Fil-fatt bħala investiment ħajkun hemm anke €1 biljun li fil-fatt ħajjiġi investit. Però l-biljun euro kif ħajġu investiti fi proprjetà, f'edukazzjoni, x'ħajkun fil-fatt investimenti li ħajkunu qegħdin isiru. Gallia tkellmet ukoll dwar l-enerġija u spiċċat tgħid li bħalissa fi żmien ta' gwerra u waqt kriżi tal-enerġija wara pandemija fejn rat pajjiżi jinżlu għal kubtejhom biż-żidiet fil-kontijiet, Malta se tibbenefika minn prezzijiet aħjar, anke jekk f'Malta l-prezzijiet tal-enerġija nżammu stabbli. Fi żmienna kien hemm fi żmien il-Partit Nazzjonalista kien fil-Gvern, nafu li kien hemm ukoll żieda fil-costings, żieda fil-prezz taż-żejt u ovvjament dak kien ifisser li aħna ma stajniex kemm irridu aħna fil-fatt innaqsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Illum hemm kontratt illi bih dan il-Gvern huwa marbut u jrid jibqa' jħallas l-istess prezz illi fil-fatt kien marbut iħallas. Li kieku hemm dan il-kontratt illum nistgħu nibbenefikaw minn anke prezzijiet ħafna. Intant ma naqax li t-taħwit jispiċċa wkoll fuq it-trem li ma jrida ħadd fid-dinja li fil-Partit Nazzjonalista. F'tem ta' sekondi l-kandidati nazzjonalisti lanqas qablu bejniethom minn fejn se tgħaddi trem. Sejra ssir one lane, ħajkun hemm emendi ta' toroq bil-fors biex din se jkun hemm emendi bil-fors biex ikun hemm eventwalità li iva jitwessaw ċertu toroq, iżda żgur maħniex se mmorru u se mmissu dik l-art li hija ODZ. U kif ħatwessahom it-toroq allura? Aħna bħala Partit Nazzjonalista sejrin sena wara sena għal 5 snin wara xulxin natu 5,000 metri. Imma s-sena, u ġibni fuq, jekk ħatwessa triq partikolari, ħatwessa biex Il-Partit Nazzjonalista qed jgħid li fejn hemm toroq diġà wisajn ħajkun qed juża lejn partikolari biex fil-fatt intuża lejn.